salmu lejn il-qawkom eżis aħwa Maltin u għawċin għal messaċ ieħor mill-kelma qaddisa Alla. Ftit ilu bdejt sensiela ta' talim fuq il-frott tal-Ispirtu. U llum nixtieq inkompli fuq il-frott tal-Ispirtu. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 12, iftħu wkoll Kolossin kapitlu 3, iftħu wkoll it-Timotju kapitlu 1 u Galatin 5 minn fejn ħanibdew. Wieħed ħanamilhom jiena. Galatin 5 l-ewwel waħda li ħanħarsu. Ovvjament għax Galatin 5 huwa dak li jissemma fihom speċifikament il-frott tal-Ispirtu. Galatin 5. Spiritu Santu kellimna mill-kelma qaddisa tiegħek u kompli rawem fina imħabba għal-kelma tiegħek u għal dak li jonora lill-ismek. Neħħik il-blokkiġ minn qalbna, minn ħsibijietna u aħsilna bid-dem prezzjuż tiegħek Ġesu u għatina ġuħ u għaġġ ġenwin għal-kelma tiegħek f'isem Ġesu. Amen. Min Galatin 5 vers 16 dan huwa ovvjament il-passaġġ li speċifikament isemmi il-frott tal-Ispirtu. Kapitlu 5 vers 16. Jien ngħidilkom, imxu fl-Ispirtu u ma taqgħux għal passjonijiet tal-ġisem. Il-passjonijiet tal-ġisem, meta ngħidu passjonijiet jiġifieri il-ġibdiet tal-ġisem, jiġifieri dak li ġismek, dak li meta ngħidulu għax hekk kien ħassejt, għax hekk kien ħoss, dak huma parti mill-ġisem mill-ġibdiet tal-ġisem. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-Ispirtu. Issa nixtieq infakkarkom, ġast biex intom tiftakru sew, li l-bniedem li huwa mwieled minn ġdid, l-Ispirtu tiegħu u l-Ispirtu talla huma maqudin ħaġa waħda. Qed tifhmu? Jiġifieri meta inti tmur qed ngħidha di għar-raġuni għax hawn min jgħid li hawnhekk qed jitkellem għall-Ispirtu tal-bniedem imwieled minn ġdid u hawn min jgħid li hawnhekk qed jitkellem għall-Ispirtu Santu fil-persuna mwieleda minn ġdid. Però fuq bażi tal-ewwel Skrittura kapitlu 6 vers 17 ta' Korintin u fuq Galatin 2 vers 20 u bosta oħrajn tgħidlek li aħna l-Ispirtu tagħna u ta' Kristu huwa ħaġa waħda. Jiġifieri inti ma tistax tgħid jekk inti mwieled minn ġdid ġenwinament, alright? Jekk inti Kristju ġenwinament u ħanagħmel naqa' parantesi. Illum kien hemm xi ħadd li beda jiktib li jisaqsini ċertu mistoqsijiet x'nemmen jiena fuq ċertu affarijiet, speċjalment ta' reliġjon ta' Ruma, u jiena dejjem nikkwota l-kelma, sew jekk ix ir-reliġjon ta' Ruma, sew jekk ix ir-reliġjon tal-Amerika, taċ-Ċina, jew ta' Malta, jew ta' Għawdex, jew ta' whatever, jiena dejjem nikkwota xtejt il-kelma. Mal-kelma ma tista' qatt tmur żbaljat. U l-kelma hija eterna, hija għall-biera, għall-lum u għal dejjem. Għax il-kelma u Alla huma ħaġa waħda, jekk inti tikkontradixxi l-kelma, tikkontradixxi lil nifsu l-Alla. Insomma, anyway. U fil-mistoqsijiet tiegħu beda jsaqsini bosta affarijiet u jagħmilli bosta statements, imma sfortunatament beda ħafna u jikkwota li xtejt it-tradizzjoni tal-Knisja. Issa, ħalli nkun grazzjuż. Hemm tradizzjonijiet li ma jmorrux kontra l-kelma t'Alla, imma tradizzjonijiet li jmorru l-kelma t'Alla kontra l-kelma ta' Ġesu Kristu, irrelevanti minn fejn huma ġejjin it-tradizzjonijiet, jiġi tagħlim fals. As simple as that. M'hemm bżonn tkun xi teolog kbir biex tifhimha di. Mhux ovvja jekk inti Kristu jgħidlek mod u t-tradizzjoni id-drawwa tiegħek li twilidtu trabbejt biha inti tmur kontra dik il-kelma, x'ħa tagħmel? Ħatibqa' lejali ta' lej it-tradizzjoni? Kattolċi xi wħud minnhom għandhom din il-problema. Hemm evanġeliċi għandhom dil problema, hemm ortodossi li għandhom dil problema. U jekk inti tiġi rovlov u għandek dil problema, tiddilja magħha daqs li kieku. Għax kwalinkwa tradizzjoni tfisser x'jifhem il-bniedem jew x'jaħseb il-bniedem.
U kwalinkwa ħsieb tiegħi jew tiegħek li jmur kontra x'qal Kristu, m'hemmx argumenti, waqgħu, full stop. Il-lealtà tiegħi hija lejn Kristu, full stop. That's it. Amen. Ma nistax jiena mmur kontra dak li Kristu qal fil-kelma tiegħu. Int la ħad idher qudiem l-isqof, la qudiem il-Papa, la qudiem l-Apostlu, qudiem il-Pastor, la qudiem il-Profeta u laqqas l-enċikliki kollha. Int ħad idher qudiem Kristu u ħad tagħti rendu kont ta' kif inti ddiljajt u emmintu rċifejt il-kelma tiegħu mhux għax qallek il-Pastor, issek il-Pastor qallek xi ħaġa li tiġi mill-kelma, tiġi kontabbli daqs li kieku. Jekk l-isqof qallek xi ħaġa li tiġi mill-kelma, tiġi kontabbli daqs li kieku. Jekk il-Papa qal xi ħaġa mill-kelma, inti ma tiġix kontabbli la mal-Papa la mal-isqof laqas mal-Pastor, kun qed tiġi konfrontat mal-kelma. Full stop. U jekk aħna għandna l-istess Bibja, mela ma jistax ikun inti tifhem mod u jiena mod ieħor, il-koll aħna jdu naqblu fl-istess bil-fors. Amen. Halleluja. U jiena mhux qed nitkellem fuq affarijiet sekondarji, għax affarijiet sekondarji nifhimha. Affarijiet sekondarji ħallihom sekondarji, ma fuq affarijiet prinċipali. Ma tistax inti kollok żewġ femmit differenti fejn ma fejn huma prinċipali. Isma' jekk Kristu jgħidin it-triq il-ħajja u l-verità, m'hemmx tinterpreta fiha, Ġesu qala u irrelevanti x'taħseb int, u x'naħseb jien. Ġesu huwa triq tal-verità u l-ħajja u sit issa toġbok u ma toġbokx u tittoqgħod tagħmel filgħodu sa veloċità argumenta. Taħli ħin u taħli ħini. Ħinek u ħini. Mela jekk hemm affarijiet li huma black on white, dej jibqaw għal kull denominazzjoni black on white u ma jitbiddel għal ħadd. Issa jekk inti taqsek inti superf u daqshekk inti minn fuq bik innifsek li taħseb li x'taħseb inti iktar minn Kristu, jiddispjaċini, qiegħed fit-telfin u qiegħed fi żball. Kompli affeċ. Good luck. Amen. Issa, fejn jiġu affarijiet li huma ċari, minu vera ta' Kristu għandu jkollu biżżejjed rispettu stima lej Kristu li jiena ngħid, jiena din hekk tgħid il-Bibja, hekk tgħid il-Bibja fil-kuntest u dak li ħanemmen xi kultant it-tradizzjonijiet taf x'meta niġu bihom ukoll meta x'qalt lill-mama, x'qalt lin-nanna, jew għax il-familja tagħna hekk imrobbijin jew hekk imdorrijin. Qalbi jekk inti qed tagħmel jew qed tgħid xi ħaġa li tmur kontra xejn Alla, inti trid bl-umiltà tiegħek tgħid mulej ħajsir minni skont kelmtek, full stop, tikkomplikax l-affarijiet, żemma sempliċi. Amen? Mela, 17. Il-passjoniet tal-ġisem huma kontra l-ispirtu. Mela jmurru kontra l-ispirtu, ix-xewqat tiegħek ta' ġismek, ħafna mid-drabi, jekk mhux dejjem, ħajmorru kontra dak li l-ispirtu Alla fik jgħidlek. Ħanilkom ċewqa passjoniet tal-ġisem ta' ħafna Kristjani, ngħidilkom x'inhi? As li ma jirdux jiġi l-fellowship. Għax jekk Kristu jikmandak li inti tixxierek u tkun committed imrawwem miżruħ fil-knisja tiegħu f'waħda mill-kongregazzjonijiet li tagħmel mill-familja globali tiegħu. Mela jekk inti twebbes qalbek u rasek, dik hija inti qed tobdil ġismek. U qed tmur kontra l-ispirtu Alla fik. U tista' tiġi perikoluża. Għax inti ma tantx ħaddum tħaġġeġta jekk taqbad sokk mill xejdu la di le mhux siġra ejna ħaġa ħuġġieġa ta' nar qabad ħafna skuk u għamel qabad an-nar dak il-ħuġġieġa ħaddum taqra u tqabbad imma jekk taqbad dak it-sokk u tifirdu u tħalleħ għadu dal-waqt jintefa' u għandek bosta Kristjani intfew min-nar tagħhom għax ma baqgħux parti mill-ħuġġieġa tan-nar. Il-kelma minnak ikklasija għad ngħidha di għax ħafna Kristjani di hawnhekk jiżbaljaw, Ekklasija tfisser nies li huma miġbura fl-imkien. Mhux mifruxa kull imkien. Right, nifhimha kulħadd irid imur għal dar u mmur x-xogħol tiegħu, imma jrid ikun hemm il-kunċett ta' jiena parti minn familja. Amen. Jekk irid tgħid lina ta' Kristu. Amen. Il-passjoni tal-ġisem huma kontra l-ispirtu u l-ispirtu huwa kontra l-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xi xejn biex ma jħallukomx tagħmlu dak li tixtiequ. Jekk lilkom imexxikom l-ispirtu, jekk lilkom imexxikom l-Ispirtu Santu fl-ispirtu tagħkom,
m'intomx taħt il-liġi. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa. Issa, żina, faħx, nuqqas ta' rażan, idolatrija, seħer, mibeda, ġlied, ejra, korla, ambizzjoni, firda, partiti, invidja, sokkord, baħrit u ħwejjeġ bħal dawn. Issa di interessanti, isimgħuha. Dan huwa grupp ta' nies li jgħixu f'dawn l-affarijiet li tbedu mill-Ispirtu tal-Alla. Tista' inti tgħix f'koinonija xirka mal-Ispirtu Santu tgħix f'daw? Ma tistax. Mela min qed jgħix f'daw l-affarijiet u mbagħad ara xejn Pawlu xi wissi. Tinsix mhux qed ngħidlek għax inti żbaljajt l-ewwel hemm dak jista' jagħmilha kulħadd anke l-kbar Kristjan. Għalkemm aħna wkoll meħlusa mill-ħakma ta' dnub u nistgħu l-Bibja tgħidlek min jgħix ma' Kristu ma jidnibx. Amen, issa nifhem li kultant nisbaljaw. Imma l-iżbal tiegħi u tad-dinja huma differenti totali. Jekk nisbalja l-Ispirtu tal-Alla fija ma l-ewwel jindikalu bil-forsi rid nindem. U m'hemm bżonn xi tagħmel xi ġimgħa tistenna dak il-ħin. Amen. Mela min qed jagħmel dawn l-affarijiet huwa indikazzjoni li qabli telaq mix-xirka tiegħu minn mal-Ispirtu Santu. Issa jekk inti timxi f'dawn l-affarijiet, l-Ispirtu Santu ħattarxu x'ma jibqax igwidak. U wara xejt il-mulej permezz ta' Pawlu. Inwissikom bħalma wissejtkom qabel min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jridx is-saltna tal-Alla. Mela min jgħix f'dawn l-affarijiet, jekk jiena u inti, dan huwa basic, dan huwa tagħlim bażiku ta'. Jekk jiena u inti rridu nibqgħu ikollna dik il-konfidenza qudiem il-mulej li jiena qiegħed sew malla fis-sens qudiem il-mulej, hemm ċertu affarijiet li jiena nippretendi Alla jippretendi minni li jiena rrid nkun kompletament kontinwament ġimgħa wara ġimgħa nagħmel. Titlob, tfaħħal Alla, tixxierek maħutek, taqra l-Bibja, dawn huma affarijiet li l-Kristjan mingħajrhom ma jistax ikompli jgħix ħajja sana fi Kristu. Dawn huma affarijiet li jżommuk imħawwel u tista' tagħmel il-frott tal-Ispirtu. Innota il-bniedem li qatta dawn l-affarijiet. Ara baqa' xi jagħmel frott. Ma tibqax tagħmel frott. Kemm hawn Kristjani? Innota kif titla' dawn l-affarijiet, titla' il-kelma, titla' x-xirka u titla' it-talb. Kif titla' dawn l-affarijiet? L-sinek jerġa' jibda jmur bħal tad-dinja. Terġa' tibda tirraġuna bħad-dinja. Terġa' tibda tieħu pjaċir b'affarijiet tad-dinja. Mela bniedem li huwa fit-triq tal-periklu jew fil-periklu tat-triq tat-telfin jista' jkun jaf għax il-frott ġat jindaq qed jorih minn issa. Imma sakemm għandek ħaj, għad baqalek iċ-ċans. Jekk inti l-frott tiegħek m'għandekx frott tajjeb, kemm naf nies li jgħidu li jiena konna niġi l-fellowship il-familja konna b'saħħitna, konna sani, konna nodu pjaċir, illum il-ġurnata ġlied bejnietna, illum il-ġurnata m'għandniex paċi, illum il-ġurnata mlejna kulħadd istressjat id-dar. X'qed jindika qalbi? X'qed jindika? Il-frott mhux qed jikber. U jekk is-siġra ma tagħmilx frott, x'qal li Ġesu jiġrila mill-frott mis-siġra? Aċċata. Ġwanni 15. Kemm hawn min iħobba l-Marija f'Malta? Però mhux vera jħobbuha ta'. Ħafna kull ma jħobbu statwa mhux il-Marija vera. Għax jekk jaqbdu r-revelazzjoni mulej ħajsir min nies kont kelmtek, dik biss qed tgħidlek hekk lilek ara. X'taħseb int ma jimpurtanix. Alla qed jgħidlek. X'idillek int ma jimpurtanix. X'inhi l-opinjoni tiegħek ma jimpurtanix. Taf x'importani? Li inti sibt il-għaxqa tiegħek fija u tixtieq tagħmel ir-rida tiegħi. Dak li Alla jimportah.
في كتاب السالمي ما نعرفش كلش 40 أو 46 نسيت ذات شاطر تسيبها سيسيبيلي فيتايد لك مكتوب فوقي لينا نتعشق في الكلمة تياك مولاي. It is written of me, I delight to do your will, O God. الكريستيان vera, he and she delight to do the will of God. Għal kolla li jintom għaw prezenti u dak li tisimaw, tixxenna biex tamel ridet Alla? Tixxenna biex tamel ridet Alla? Illum qed nitkellmu fuq il-frott tal-Ispirtu u il-pedament huwa l-imħabba. Għax il-frott kollu joħroġ mill-imħabba. Sewwa? Alla huwa mħabba. Mela l-ewwel ma jrid ikollok huwa l-pedament sewwa ħankomplu. Il-frott tal-Ispirtu huwa ara x'inhu ġej l-ewwel wieħed? L-imħabba. L-imħabba talla għalik fik. Mhux kemm tħobb int l-Alla, kemm inti tgħix b'revelazzjoni ta' kemm Alla ħab lilek. Infatti jekk inti tipprova tħobb l-Alla b'emilek għax qed tipprova int, Salmi 40 vers 8 tgħid dak l-iskrittura. It is written of me, I delight to do your will of God. Huwa miktub fuqi li jien nixxennaq nagħmel rida tiegħek mulej. Saqsi lek innifsek ftit sekondi. Mulej jiena nixxennaq nagħmel rida tiegħek, saqsi għalila lek innifsek. Intom li qed taraw dan il-messaġġ fuq televiżjoni, YouTube, Facebook, tixxennaq tagħmel rida tal-Alla inti? Ħanilkom kemm issir faċli li tagħmel rida tal-Alla. Biex inti tagħmel rida tal-Alla, l-ewwel ma trid bil-fors tiskopri l-imħabba tal-Alla għalik, bil-fors. Ara kif ħatifmuha kollha kemm minnkom. Ġieli ħabbejt il xi ħadd x'tixtieq tagħmel l-ewwel ħaġa li tagħmel meta niltaqa' magħhom. Taġobhom. Meta tħobb il xi ħadd, l-ewwel ma tixtieq tagħmel hija how can I please you? Fin-natural, how can I make you happy? Kif nista' naqdik? Fil-spiritwal, l-ewwel ħaġa ma sseħħ f'ħajtek hija li qalbek timtela bl-imħabba tal-Alla. Xejt il-mulej. Jiena għaliex nobżoq il-xuħut minn fommi, għaliex nobżoqkom? Għax ma barawx iħobbu lill-Alla. Għax issa sirtu fitla u l-għandkom kisħin u laqqas taħarqu. Ma għadkomx dik l-imħabba li kellkom għalija fil-bidu. Ciao ciao. Tliftuha. Għalhekk il-bniedem isib mbagħad tqila biex jaqra l-Bibja, tqila biex jitlob, tqila biex jagħti, tqila biex jaħfer, tqila biex jiġi l-fellowship jixxierek. Għaliex? Għax tlift l-imħabba tiegħek lejn Alla li minna joħroġ il-frott kollu tal-Ispirtu. Għamel mistoqsija, għamel test li kien nifsek. Sew intom preżenti u sew li qed tara. L-imħabba tiegħek lejn Alla tlifta. L-imħabba tiegħek lejn Ġesu tlifta. U jekk tlifta, huwa ħin li tiġi lura lejn dar il-mulej. Huwa żmien li tgħid mulej ġeddet fija l-imħabba li jien naraf minnek fija. Ibda ftakar x'għamel miegħek għall-mulej, x'għamel miegħek Ġesu. Ftakar kemm il-darba ħelsek minn xi periklu. Ftakar kemm il-darba forsi kont ħatmut u ħallisilek il-mulej. Ftakar kemm il-darba fejqek. Ftakar li inti minħabba Ġesu m'intix mitluf. M'intix id-destinat tal-eternità fl-abissi tal-infern. Jekk dik biss timmedita fuqha, timmotivak li tagħti lill-Alla kollox. Dik biss. Amen. Halleluja. Mela, il-frott tal-Ispirtu huma one, l-imħabba. Lena, is-slim, is-sabar, il-ħnina, tjieba l-fidi, il-ħlewwa r-rażan, kontra dawn ma hemmx liġi. U dawk li huma ta' Kristu, Ġesu salbu l-ġisem bil-ġibdiet u l-passjoniet tiegħu. Jekk nimxu bl-Ispirtu,
ħalli nimxu bl-Ispirtu. Ma nkunux minn dawk li jfittxu l-ftaħir firaħ. Ma nġarbux lil xuxin, ma nejrux għal xuxin. Morru fit-tieni Timotju, kapitlu 1. Qed taqbdu xi ħaġa saħwa. Halleluja. Mela. L-ewwel Timotju, naħseb skużawni, l-ewwel Timotju kapitlu 1. Vers 5. L-ewwel Timotju kapitlu 1 vers 5. Isma' x'inhi ġejja? L-iskop ta' din it-twissija u l-imħabba. Da Pawlu kien tikteb l-istess wieħed li kiteb Galatin, huwa Pawlu kiteb Timotju. L-iskop ta' din it-twissija u l-imħabba. Dawk li intom tħobbu lill-Alla, awtomatikament tevanġelizzaw. U dawk li intom tevanġelizzaw għax tħobbu lill-Alla. Ħanidikom xi ħaġa saħwa. Jiena għadni kif ġej minn Modena u minn Bologna u minn Firenze. Tiddikom xi notajt. Ħafna Kristjani biex evangelizzaw iridu jisomlhom xi tip ta' mindset. Ara l-ġimgħa morru nevangelizzaw, is-sibt ħamorru tajjeb. U meta tmorru tieklu ma tevangelizzawx. Meta tmorru shopping ma tgħidulhom xejn. Pereżempju jiena ninnota, noħroġ magħha fil-mulej. U grazzi, u naf li jħobbu l-mulej. Imma ninnota li ftit xi wħud minnhom mhux kollha ishom jispiċċaw u nista' ngħid li anke jiena xi kultant kont ħati għaliha. Li nispiċċaw aljenati f'dak li qed nagħmlu, u mhux qed ngħidlu xi ħaġa ħażin qed nagħmlu xi tajba. Niġu aljenati dak li qed nagħmlu qed nieklu flimkien. Il-waiter qed tela fuq Kristu. Isma' m'hemm bżonn tagħmilha xi priedka, semmilha xi ħaġa, semmilu xi ħaġa. Li Ġesu jħobbu tiġa starter tajjeb. U din notajta l-lum bdejt naħseb fuq għadi. Bdejt kemm noħroġ maħwa fil-mulej, sew Malta u sew barra Malta. Noħorġu morru niklu. U l-waiter, jew il-waitress, jew morru naraw jisu in-nies daqqa waħda insejna li aħna aħna Kristjani, aħna suppost qed niddu, suppost aħna nitkellmu fuq Ġesu. Hemm bżonn nevanġelizzaw għax għandna ġurnata fil-ġimgħa nevanġelizzaw. Għana suppost kontinwament messaġġ ta' tama għad-dinja kull fejn immur. Amen. Ħanilkom ħaġa ħwa, mhux ħaniftaħar, ma nistax niftaħar, imma jekk ħaniftaħar fil-mulej. Ma mmur imkien jien jekk ma nsemmix il-Ġesu. U xi kultant taqbiżli. U teġ kemm inħossni ħażin wara, meta inħossni ħażin mhux jiġifieri nibda nħossni kondannata, nibda ngħid hemmhekk inqas tara. X'min jaf dik il-persuna, min jaf hekk għandix iktar ħajja wara llum. U di ġra darbtej f'ħajti. Ningrazzjala li ma nafx iktar li ġraw, imma ġra ma' nies li tkellem fuq Ġesu u pereżempju f'dik il-ġimgħa jkunu mietu. Nibdejt, my goodness. I was the last hope of good news. Nispera li kellu ċans. Nispera li kellu ċans. Ġina jgħidilkom fuq li għax meta inti tgħix ħaġa waħda mal-ispirtu li suppost hekk aħna kollha, inti mela inti kif jista' jkun ma titkellimx fuq Ġesu? Jekk suppost Ġesu jimlik. L-Ispirtu Santu jimlik. Kif aħna nitkellmu fuq affarijiet, fuq hobbies, intom li tmorru bil-moturi, titkellmu fuq Ġesu. Intom li għandkom il-hobbies tal-ħamim u tal-gamim u tal-ajkli, whatever. So, titkellmu fuq Ġesu. Jew meta tintaqgħu tal-ħamim titkellmu biss fuq il-ħamim. Alright, tkellem fuq il-ħamim, ma fiha xejn ħażin. Imma semmi l-Ġesu. Semmih il-Ġesu. Int ambaxxatur suppost. 24 sija, 7 ijiem fil-ġimgħa ta'. Mhux kull meta tiġi biss il-fellowship. Hello? Amen. Fuq xogħolok issebbiħ il-Ġesu int. Tkun xhieda ta' Ġesu fuq xogħolok.
Int fejn? Jekk għandek x'ħanut, jekk inti xi ddur bil-ħwejjeġ, u nispera kollha kemm inkom idduru bil-ħwejjeġ. Amen? Jekk inti x'perit, jekk inti x'avukat. Jiena meta mmur il-qorti, jekk nitkellimx mal-avukat, jekk nitkellimx mal-kriminali, ma nafx li ma wieħed il-kriminali xi kultant jmur li ma wieħed l-avukat. Għax it-tnejn jilbsu l-istess. Xi kultant naħseb l-avukat huwa l-kriminali iktar minnhom, imma insomma. Imma jekk imur hemm u nieħu pjaċir imur hemm, inkellem in-nies li intaqa' magħhom fuq Ġesu. Hello? Għal-Kristjan taf x'inhu normal li jitkellem fuq Kristu. Amen. Mhux qed ngħidilkom għamlulhom xi priedka. Issa jekk ikollok ċans, għamililhom. Imma semmilhom Iżra iż-żerrija. Amen. Mela vers 5. L-iskop ta' din it-twissija hija l-imħabba li toħroġ minn qalb safja, minn kuxjenza tajba u minn fidi sinċira. Isimgħuha di. Xi wħud billi tbedu minn dan, min huma dawn li tbedu? Pagani? Idolatri? Musulmani? Atei? Buddisti daw tbedu. Tbedu taf xi tfisser li xi darba kienu hemm. Xi darba kienu fostna. Imma tbedu. U l-ewwel frotta tal-imħabba taf x'tant anqal fik. Wissihom. Din it-twissija hija bl-imħabba. Aħna m'għandna dritt niġġudikaw il-ħadd. Imma għandek id-dmir li twissi lil kulħadd. Kif? B'imħabba. U lil min tħobb tgħidlu il-verità. Taf kemm ħanilkom aħwa. Illum li tarawni nipridka l-kelma talla bil-grazzja talla. Imma jiena ma kontx kif l-ewwel darba kif qalu li fuq Ġesu qedtilhom iva lest is-seta ngħidu talba. Illum li tarawni hekk, imma jiena kont number one kont imqareb. Sewwa mhux ma kontx nobodu l-Ġesu. Imma laqsi, kum meta qalu li l-ewwel darba qas fimt. Mhux tiġi għandi l-Ġesu jien. Bħal ħafna. Għandhom il-Ġesu u tex kemm jitmekku mad-dinja u ma l-ħmiex mad-dinja. Mela dak għandek il-Ġesu. Ħafna, number one ma kellix il-Ġesu, kell il-bambin. Sewwa, allura inti hemm proċess. L-ewwel nies Kristjani ntqajt magħhom jiena kienu 8 snin qabel ma twelid minn ġdid. U l-kelma baqa tberren. Għalhekk inti dejjem bl-imħabba, għax dik l-ewwel frotta li minn kull il-frott kollu joħroġ minna, imma l-verità jgħidilhom. Ma bl-imħabba. Naf li xi kultant ikollok abdiet ġast fallalhom il-qoffa mimlejja frott tbellaħilhom, naf. Imma jista' jkun li tispiċċa tifgaħħom avolja biss bil-verità. Sewwa, imma għax tħobb l-Alla u għax tħobb il-proxmu, l-ewwel imħabba titqanqal inti għax tħobb l-Alla u għax tħobb il-proxmu. Mela il-verità taf tawwiġa għal ħadd lil ħadd. Amen, imma tinsix il-frotta li dan mħabba. Għax l-istess verità li tista' salva hija l-verità li tista' tifga. U inti mhux li jkollok li tirbaħ l-argument, li tirbaħ il-persuna, amen. Illum il-messaġġ naqra evangelistiku fl-istess ħin. Amen. Mela xi wħud li kienu Kristjani, li kienu fostna kienu jxxierku u li hemm bosta llum nitħassarhom b'imħabba tnejda di. Li tbedu mill-mulej u llum iġġarfu, il-familja tagħhom iġġarfet. Dak kollu xi darba kienu jgawdu l-paċi bejnietom iġġarfu. Intilfu fit-tlablib fieraħ. Iridu jagħmluha tgħallima tal-liġi bla ma jifhmu x'inhu ma jgħidu jew fuq xiex qegħdin jinsistu. Issa aħna nafu li l-liġi hija tajba.
jekk wieħed jinqeda biha tajjeb, imma nafu li l-liġi mhix magħmula għal Kristjani, dak li tfisser li huma tajbin, imma għal dawk li huma bla liġi u bla rażan. Ħżiena u midinbin, bla reliġjon u sagrileġġi, qattila u missirietom u ommietom qattila żinja omosessuali, negozjanti tal-ilsiera giddiba, daw li jaħilfu l-fals. U għal dak kollu li mur kontra tal-imsħiħ. Dan huwa li għallem l-Evanġelu tal-glorja tal-Alla li mbirek f'dat fidejja. Smajta di? Mela, il-lejla, qed nitkellmu fuq il-frott tal-Ispirtu, kull frotta trid toħroġ minn ir-revelazzjoni tal-imħabba tal-Alla fija. Ngħidlek għax inħobbok. Issa ma aħwa, għodu attenti. Għax kultant aħwa nisbaljaw. U ngħidu li xi ħadd ngħidlu, qed ngħidlek għax inħobbok ta' u noqtlu. Jekk jista' jkun, m'għandix dubju li vera nħobbuhom, imma fl-istess ħin make sure li let it be the flavor of the argument as much as possible. Naf li xi kultant tiġi challengeat, nifhimha. Sewwa. Imma għodu attenti għaliex il-Kristjan jista' jaqa' fid-dnub ieħor, tissejjaħ self-righteousness. U supervja għax jiena naf. Għodu attenti. Amen? Morru fil-ktib ta' Kolossin issa, Kolossin 3. Qed naqbdu xi ħaġa żgħażagħwa. Amen, qed jgħinkom dan il-messaġġ b'xi mod, qed jgħinek xi daqsxejn, hemm xi ħadd li qed jgħid, uj, all right, dirid, I have to check this area here. Amen. Dan huwa sensiela ta' talim fejn il-kliem iridu nixtarruh sewwa u nasruh sewwa. Sewwa Kolossin 3. L-istess kittieb Pawlu dan. Issa. Min vers, ħanibda naqra mill-wieħed għax, din huwa, by the way, dan huwa Kolossin, u għed mill-iktar kapitli popolari u favoriti tiegħi fil-Bibja. Vers 1. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjex tas-sema. Fej Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjex tas-sema. Mhux f'dawk tal-art, għax intom mittu ma' ħajjitkom moħbija fl-imkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidru flimkien miegħu fil-glorja. Nixtieq ngħid għax ma se tgħaddi l-ħsieb. Smajt il-messaġġ sew ta' Altin ta' nhar Sibt u sew ta' Steven nhar Ħadd. I was really, really blessed. U vera kienu żewġ messaġġi imlaħmin bit-tmexmix tal-għadma. Kienu vera bomba. I was really, really blessed. U ringrazzjaw il-mulejta daw id-doni lill-mulejta fil-Knisja tiegħek. Amen. Vers 5. Mewtu ġo fikom dak kollu li hu tal-art. Zina, faħx, ġibdiet, xewqa żina u r-rejba li idolatrija. Mela hemm forma ta' idolatrija oħra. Kristjani moħħom hawn. Il-Kristjani li jgħidu aħna Bible believing Christians, m'intix ħassib il-xi ħadd li ħajmur jaduralek statwa. M'intix, nirringrazzjaw l-Alla dik mhux ħanagħmluha. Għalkemm hawn min jadura karozza, statwa modi ordi. Jew xi motu, għadu attenti. Imma għaw Kristjani li jista' jkun li qed ħallu l-idoratrija xorta tirkibhom minħabba dan it-tip, isimgħuha, żina, faħx, ġibdiet ta' ġisien, xewqat ħżiena, ir-rejba li idolatrija. Din daw l-affarijiet huma idolatrija mela il-frott il-ħażin ta' min ma jimxix permezz tal-Ispirtu tal-Alla, dak il-frott jissejjaħ idolatrija. Issa biex inti jkollok idolu tfisser li inti b'mod dirett jew indirett qed tgħix jiena ma nistax ngħix mingħajru dan. Smajta di? Idolu tfisser, mhux għax inti tagħmel żball dak mhux idolu. Għax hemm xi ħaġa inti f'ħajtek li inti qed tgħid li di ma nistax ngħix mingħajrha. Jekk inti għandek sigarett il-ħin kollu tbusu, għandek idolu. Jekk inti tieħu droga, għandek idolu.
Jekk inti tilgħob l-lob tal-azzard, għandek idolu. Għaw idol illum il-ġurnata mhumiex la tal-karta pesta u laqqas tal-ġibs huma tal-iPhone, Samsung, idoli Samsung, xiktar. Idoli Apple, tuffiħ, idoli banani għaw. Xaw iktar idoli? Huawei, Naomi or whatever. Ot attent, għax ħafna kristjani qed jaduraw dan l-idolu. Inta bli tħares lej xi għażiż kattolku li jmur qudiem l-istatwa tal-festa. U inti waħħal ma' idolu daqsu jew mhux iktar minnu. Tidnejlek jekk hux idolu f'ħajtek? Tidnejdilkom ngħidilkom jekk hux idolu f'ħajtek? Għamel ġimgħa minn ajru. Jekk tiġġennen, laqas qed tinduna li int għandek id-dub tal-idoletrija. Għax idoli hija xi ħaġa li int ma tgħix minn ajru. Tgħid li pastor jiena dak nużaħ għall-business. Ħalli ngħidlek, naf illum il-ġurnata vera iPhones illum iPhone, Samsung, whatever tgħidlu trid, smartphones, dumb phones, whatever. Sewwa, ħafna minna vera għandna l-business tagħna fuq kollox fuq dan. Ħanifmek. Imma kemm hawn minna mhux business, jew Facebook, jew Twitter, jew Instagram. Ħanejdlek aħwa, hemm min imur ingħadda fl-idolu, l-istatwa u l-patruna tal-raħal. Hemm min ibusu u hemm min imelsu. Għaw minnkom qed tmelsu l-idolu. U laqqas qed tindunaw li intom waħla u laqqas tistgħu tgħixu mingħajru. Kwalinkwa ħaġa li ma tistax tgħix mingħajrha ħakmitek. Amen aħwa. Ħanilkom ħaġa tgħid li pastor nużaħ għall-business. Trid intikom challenge jekk vera tużaħ għall-business. Mela neħħi l-app tal-Instagram, tal-Facebook u tal-Twitter neħħihom totali. Ħalli tidħol biss għall-email. Issa m'għandix mhux ħodda tagħmlu hekk l-email. Rajta u daqshekk, irid nindirizzak. U tkun taf vera mbagħad jekk għandek xi idolu? Ħanilkom aħwa, illum il-ġurnata tant sirna soċjetà povra li tmur restorant għandek familji sħaħ imdawra mal-mejda u jgħad friends ma xaħat fuq il-Facebook u enemies ma dak li jgħad faċċata tal-mejda tijak. Basta ħriġna niklu fil-imkien. U minn flok titkellem ma dak ta' faċċata tijaj li ħafna drabi jew missieri jew ibni jew binti jew marti qed nitkellem ma xi ħadd in-naħa l-oħra tad-dinja. Thank you for preaching this to me, Gordon. Bis-serjetà, vera, vera. Vera, vera. Issa, ara ħanejnkom, blajnu Natalla, ħanejn li wkoll. Ej tara, per eżempju, sa ċertu ħin, minn ċertu ħin li minix ħaniftaħ il-Facebook, jew l-Instagram, jew xejn. Da, mhux ħaniftaħhom, full stop. Sewa, issa għal min għandu jekk għandek xi tip ta' xogħol fuq il-Facebook, xogħol, jew xi tip ta' kummerċ fuq il-Facebook ħajkollok diffikultà. Imma li kieku għandek business shop inti fis-seba' tittalaq. U tkun mal-familja wara. Intom mintomx indunaw dal-idolu kif kisseru x'ma ta' familji u soċjetà sħiħa. Qed ngħid għalija wkoll l-aħwa. Għodu attenti, ħanilkom ħaġa. Jekk jiena noħroġ magħkom, jew meta toħduni nieklu. Ismawni, għid li pastor ftakar xi pritkaj. Amen. Le, vera, mhix qed niddejjaq. Vera, vera.
Vera, onestament qed ngħidilkom. Fitxu irdu dal-idolu aħwa. Ħanidilkom illum il-ġurnata taf x'nifhem li dawk li għandhom id-dumb phone, they're smarter people. U dawk li għandhom smartphone, they become dumber people. U għeja, come on, biex inti tmur iklama l-familja u kulħadd tek. The phone is smart and you're a bunch of dummies. Amen, I like that restaurant. Kulħadd iħalli l-mobiles. Amen. Amen. Imma battu għaziz aħwa, għax dan huwa l-idolu ta' snin tal-2000. Dan huwa l-idolu. Dan huwa l-idolu ta' snin tal-2000. Għalhekk għodu attenti, għax anka tkun qed tpoġġu r-relazzjoni tagħkom f'periklu u jekk għandkom żwieġ, għandkom familji, ħallu tfal tagħkom isiru jafukom. Mhux iktar jafek il-friend tal-Facebook minn jafek ibnek u bintek. Amen. Mela, Kolossin 6. Minħabba dan tilħaq il-kollha talla lil dawk li ma jobdux. Hekk intom kontu timxu wkoll meta kontu tgħixu fihom. Iżdissa intom ukoll ħallu kollox. Korla, ara reġa' ġejja l-lista simili ta' Galatin kapitlu 5. Korla, l-passjoni, il-ħażen, da. Ħanejlek mhix testimonjanza sabiħa li inti xi darba tiġi tgħid li kont Kristjan u llum tgħid li l-pastor ħin kollu nidajlu. M'intix tinduna li mitt. U l-klim mhux xira, isma' int għalli se jkun isaħwa nkellimkom naqra heart to heart, okay? Miegħi. U dawk kollha tisimgħu. Intom ma tirrealizzawx li xi darba qalbek ħadd jieqaf. Xi darba ħajġoruk ġa kaxxa. Ma tirrealizzax li din il-ħajja anke jekk ikollok ħajja twila hija bħal nifs ħdej l-eternità. Kemm taħsbu intom kollha li tisimgħu dan messaġġ hawn televiżjoni, Facebook, YouTube, kemm tgħaddilek minn rasek? Kif ħafna nies inħlew fid-dinja? Għaliex ħafna nies ma jaħsbux fuq il-ħajja li ġejja? L-eternità għaliex? Għaliex daqshekk aljenati? Taf kemm hawn nies imutu, sobtu. U l-ewwel ħsieb li għaddili taf x'inhu? Min jaf fejn mar. Min jaf fejn mar. U taħsbux li huma kbar ta' żgħażagħ hawn l-istess imutu żgħar. Xi darba int letteralment ħajjintefgħilek id-dawl bħalma titfi switch. Dan. U hopefully not well done. Hopefully jgħidlek well done my servant, il-mulej. Taħlux ħajitkom aħwa. Taħlux ħajitkom. Ħudu ħsieb ruħek. Ħu ħsieb ruħek. Ħu ħsieb daw il-kliem li l-mulej qed jgħidlek. Għax il-mulej jkun bil-mħabba tiegħu twissija ta' mħabba. Xi wħud minnkom il-lejla għandkom bżonn tagħmlu daqsxejn settings. Tissettjaw is-settings tagħkom x'fejn il-prijorità ta' ħajtek. Fiex qed tinvesti l-iktar. Hobby li jkollok hobby tajjeb. Li tmur tiekol tajjeb. Li tintaqa' mal-ħbieb tajjeb. Imma x'inhu l-iktar ħaġa li int għandek passjoni għaliha f'ħajtek? Għax jekk mhux Ġesu qabli minn tixtiequ. Qed inħossni qed titkellem kliem bażiku. Però naħseb kliem li hemm bżonn jinstema' aħwa. Anointed kemm int anointed xi darba kull ma tkun int naqra trap
u ruħek kun ħdej il-mulej. Jekk inti ta' Kristu, ħassalva, kun ta' Kristu. Imma min mhuwiex ta' Kristu, jaf li mhuwiex ta' Kristu, jew kellha ħafna jaħsbu li huma, imma m'għandhomx relazzjoni miegħu. Li tmur il-Knisja jew tmur il-fellowship m'intix ta' Kristu b'daqshekk daħin. Li inti tgħid li jiena nemmen fil-bambin u jiena nemmen falla m'intix ta' Kristu b'daqshekk da. Ix-xitan jemmen falla wkoll. Kemm qalbek tħabbat għall-mulej. F'kollox, ha? F'kull erja. Amen, jesa saħwa. Vers 8. Iżda issa intom u l-koll ħallu kollox. Korla, passjoni, ħażenda u klim mhux xieraq warbuh minn fomkom. Tikdbux lil xulxin intom l-inżajtu l-bniedem il-qadim bl-emil kollu tiegħu u lbistu l-bniedem il-ġdid li jiġġedded dejjem skont ix-xbija ta' min ħalqu u jikbar fl-erf. Fih ma hemmx Grik jew Ludi, ċirkonġiż jew mhux, barbaro jew skita, il-sir jew ħieles iżda Kristu f'kollox u f'kulħadd. Intom il-mażulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu. Il-bsu mela sentimenti ta' ħnina, araw il-frott tal-Ispirtu. Taraw? Hawnhekk ma jidhrux frott, imma jekk tqablu għall-istess. Il-bsu mela hemmhekk qalilhom għamlu frott, u hawnhekk jgħidilhom ilbsu. Il-bsu mela sentimenti ta' ħnina, tjieba, umiltà, ħlewwa u sabar. Ħudu paċenzja b'xulxin. U jekk xi ħadd minnhom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor, aħfru lil xulxin. Bħalma l-missier ħafel lilkom. Hekk għamlu intom ukoll. Isimgħuha. Isimgħuha ġejja. Fuq kollox ilbsu l-imħabba. Lil-qofol tal-perfezzjoni. Ilbsu l-imħabba. Illum, jekk hemm xi ħaġa li nista' nifhem li forsi dal-messaġġ għal xi wħud minnkom huwa bażiku. Grazzi mulej u jallek ikun. Sinjal li għandek ċertu maturità. Imma anke għal min huwa matur, dawn huma affarijiet li għandna naħsbu kuljum. Number one, kemm ħsiebek għana għarajnijak Kolossin 3, żommu ħsibijietkom fuq affarijiet tas-sema. Dik hija xi ħaġa li tagħmel konxja ta' tinnota kemm moħħok malajr jiġri wara affarijiet malajr. Mela hija xi ħaġa konxja li jiena rid inżomm ħsiebi fuq affarijiet tal-Alla. Li inti ismani, ħadd ma jimxi Kristjan di natura. Kulħadd jimxi Kristjan kontra n-natura. Għax in-natura tgħidlek tagħmel il-kontra. Imma natura ġdida fi Kristu ixxenqek biex inti tagħmel frott għal Kristu. Amen naħwa? Mela ħaġa waħda nixtieq ninkoraġġikom fuq dan il-messaġġ illum. One, għattaħim għal-mulej u sir għaf fakkar li l-ek nifsek li mħabba talla lejk. Li mħabba talla lejk. Ftakar xamel mulej għalik. Ftakar kemm jħobbok. Kemm juhu paċenzja bik. Kemm jiġri warajk. Kemm jipproteġik. Kemm jipprovdilek. Ftakara kull jum xamel Ġesu għalik. Number 2. Dak kollu jista tagħmlu mill-imħabba talla għalik. Għax once li inti tagħmel dak mill-imħabba talla għalik, inti ma tfittix l-imħabba tal-bniedem, itielek jew ma tielekx. Insodisfatt. Jien sodisfatt u komplet fl-imħabba talla lija. Amen. U l-imħabba li nuri lejn ħadd ieħor għax jien maħbub, mhux għax dak ma ħabbnix u għax dik ħabbitni u dik ma tantx tħobbni u dik tfaħħarni u dik ma tantx tfaħħarni, dik ma tagħtix kasi u dik. Inti tgħix komplet għax taf li int maħbub.
Tinsix, meta fil-Rumani kapitlu 5 tgħidlek, Alla sawwab fina l-imħabba tiegħu permezz tal-Ispiritu Santu. Mela jiena nikber fir-revelazzjoni tal-imħabba tal-Alla lejja. Dik minn hemm ħanibda nrabbi l-frott. Aħna xejt il-Bibja, aħna nħobbuh. Għaliex? Għax ħabna l-ewwel. Dawk li intom tippritkaw il-Vanġelu, tippritkawx lin-nies tad-dinja ħobbu l-Alla. Ma jafux jħobbuh lill-Alla. Ippritkawlhom l-imħabba tal-Alla l-ewwel ħalli jiskopru l-imħabba tal-Alla għalihom. U mbagħad mill-imħabba tal-Alla stess lejhom jirrispondu lura bl-imħabba li Alla poġġa fihom. Le. Amen, ma aħna ma nafux nħobbu lill-Alla. We are selfish creatures. Very. Amen. Għalek, meta nxandar is-salib bux biex nsawat in-nies, nxandar is-salib jifisser. Alla ħabni għax. Mux għaxina tajjeb. Imma x'għamel Ġesu għalija. U bil-permess ta' dak x'għamel Ġesu għalija, nista' niskopri l-imħabba tal-Alla u nista' nħobbu lura. Amen. Halleluja. Halleluja, grazzi Ġesu. Ejja nqumu bil-ifqaħwa. Enitkom il-messaġġ tal-lum? Ejnek? Grazzi Ġesu. Grazzi mulej. Għaw xaħat il-lejla jidli pastor, wara dan il-messaġġ, illum nixtieq niskopri l-imħabba tal-Alla l-ewwel u qabel kollox. Għax dak huwa il-pedament tal-frott li narid ir-Rabbi. Jekk inti qetaw, jew qed tisma' fuq YouTube, jew fuq televiżjoni, jew fuq Facebook, jew xi social media oħra, u inti qed tisma' dal-messaġġ u tixtieq tiskopri l-imħabba tal-Alla. Alla jħobbok. Aħna drajna nisimgħu Alla jħobbok kif inti, mhux vera. Alla jħobbok iva. Anke tkun l-ikbar kriminali jħobbok ukoll. Jekk tkun l-iktar persuna korrotta, giddiba, perverza, inkluż dawk li jattakkaw għaddejja tal-Alla, Alla xorta jħobbok. Ma jħobbx li qed tagħmel, imma lilek jħobbok. U ma jixtieqx li inti tintilef. Issa, jekk inti tixtieq tesperjenza l-imħabba tal-Alla, kull ma għandek tagħmel tgħidlu mulej. Bħal ma għamel Tomas, mulej tiegħi u Alla tiegħi. U once li inti tifhma di, qalbek tiġġedded, qalbek tintela bil-ferħ, għax taf li inti Alla ħabbek meta ma ħaqekx. Alla ħabni meta ma ħaqnix. Il-Bibja tgħidlek Alla ħabna waqt li aħna konna għadna ħżina u l-edewwa tiegħu. Amen. Għalhekk imbagħad tibda tagħti lura, għax ma tagħtix biex tinħabb, tagħti għax ġejt maħbub. Amen neżisawa? Għaw xi ħadd il-lejla jiġi jgħid li pastor jiena nixtieq il-lejla nibda relazzjoni ġdida ma' Kristu. Nitwieled minn ġdid, nkun ċert li jiena salvat u nkun ċert li d-nubieti huma maħfura. Għaw xi ħadd tolli jdejk. Għaw xi ħadd il-lejla l-ewwel darba tixtieq tibda ħajtek ma' Kristu. Mużika, għaw xi ħadd illi tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu. Għaw xi ħadd wara hemmhekk. Praise God. Min hawn nara jdejkom, grazzi Ġesu. Min iktar tixtiequ tagħtu ħajtkom il-Kristu l-ewwel darba. Olli jdejk. Jekk inti tmut illum, isimgħuni intom li intom ġodda. Jekk inti tmut illum, jekk inti tmut illum, inċerta li ħadmur il-ġenna? Inti ċerta li ħadmur il-ġenna? Jekk m'intix ħadmur il-ġenna fejn tmur mela? Jekk tmut. Ħarsu lejja. Inti. Oh, mela. Are you sure you're going to go to heaven if you die? Do you want to be sure? Huh? Are you sure you want to be sure? Are you sure you want to be sure you're going to go to heaven? You sure? Wonderful. Did you understand anything I said? In this last 1 hour? No. You understood something?
You did not understand anything? Okay. So, do għanna xieħu ta' unek jishtiqu jgħatu ħajtidhom Ġesu. Dawk li intom fuq il-televizjoni. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, ejdi talba warajja. We're gonna pray for you. Ħanitolbu għalikom. Ejdi talba warajja minn qalbek. Ejdu missi qaddis. Kulħadd jitlob miegħi, please. Kulħadd jitlob miegħi. Missier qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Grazzi li inti li ħabbejtni meta jiena kont għadni fid-dnub. Kont għadni l-għadu tiegħek. Imma ħabbejtni xorta waħda. U l-imħabba tiegħek li tqanqalni biex niġi għandek mulej. Aħfir li dnubieti, aħsilni bid-dem qaddis tiegħek u salvani. Imlini bil-imħabba tiegħek, imlini bil-Ispiritu Santu u mulej qaddis mill-lum nixtieq nibda ħajja ġdida. Ġesu, nemmen fik li inti s-sit il-mulej u s-salvatur tiegħi. Għatini l-kuraġġ li ngħix għalik mulej. Għatini l-kuraġġ li ngħid iva għar-rida tiegħek. U llum ngħid le għal dak li jrid ix-xitan fil-ħajja tiegħi. Permezz tas-salib tiegħek, tal-mewt tiegħek u tal-qawmin tiegħek mill-imwiet, illum jien salvat. Mhux b'mertu tiegħi, imma bil-grazzja tiegħek u b'mertu tiegħek mulej. Nagħti glorja u tifħir. Grazzi tal-li salvajtni. Grazzi tal-li ħfirt li d-nubieti. Millum il-qoddim irrid ngħix għal Ġesu Kristu. Grazzi Abba Missier. Fisem Ġesu. Jekk inti għaddik it-talba, illum insalvat. Illum inti maħfur, illum inti għandek ħajja ġdida. Kompli imxi mal-mulej. U ibda millum il-qoddim, ibda qra l-Bibja, tkellem mal-mulej fit-talb, u għajja naqat maħna kull nar ta' erba' u nar ta' sib ta' unek. Fis-seba ta' vilaġija u l-ħad fil-ħodu flasha. Il-bqija ftakar, Ġesu jħobbok, Ġesu poġġa l-imħabba tiegħu fik jekk inti aċċettajtu u issa ibda kabbar il-frott tal-Ispirtu fik. Il-pedamenti għall-imħabba tal-la fik. Issa kompli ikber fil-frott tal-Ispirtu. Fisem Ġesu Kristu. God bless you, narawkom. Ciao, ciao. Hallelujah. Daw kolla li jintom, come here, come my dear, come. Come.